طلبة tal-ħaddiem. Sidi Ġesu, jien noffrilek ix-xogħol tiegħi flimkien mad-tbatija u l-ferħ li dan iġib miegħu. Għamel li jiena bħalek inħares lejn ix-xogħol bħala kooperazzjoni fl-iżvilupp tal-ħolqien u bl-ebda mod bħala kastik. Għenni biex nagħmel il-parti tiegħi flimkien ma' sħabi sabiex bejnietna nsaltnu l-ftehim u l-paċi mibnija fuq il-ġustizzja. Għamel li jiena u sħabi ngawdu dawk il-kundizzjonijiet kollha tax-xogħol li tassew jixirqu lid-dinja tagħna l-ħaddiema. Eħles lili u lil sħabi mill-perikli kollha li bihom tista' tkun imsawra l-ħidma tagħna. Żomm idejk fuqi biex fi kliemi u emili nkun ta' għajnuna għal sħabi. B'hekk nittama li tassew nkun xhieda ta' mħabbtek. Fik nemmen, fik nittama u fik inħobb. Mulej jibqa' dejjem miegħi. Amen.